Il-każ li jinvolvi fond li tiegħu Tonio Fenek huwa direttur issa spiċċa fidejn il-Pulizija Żvediża. Din l-aħħar żvolta sseħħet fl-aħħar jiem meta l-Aġenzija tal-Pensjonijiet fl-Iżvezja talbet ukoll ir-responsabilità tad-diretturi ta' Falcon Funds tkun investigata mill-Awtorità Żvediża għar-reati kriminali. Dan kien irrapportat fid-dettall fil-gazzetti Kulħadd u Malta Today wara li fl-aħħar jiem l-aħbar iddominat ukoll il-midja Żvediża. Il-kumpanija Falcon Funds li tagħha Tonio Fenek huwa direttur intalbet trott lura miljuni ta' euro. Dan wara li allegatament il-kumpanija ħadet flus minn ħalq pensjonanti Żvediżi b'mod frodulenti bl-ammont ilaħħaq mal-240 miljun euro. Id-dubji dwar tattiċi frodulenti għamu wara li sar magħruf li minn uffiċini tal-kumpanija Consument Craft ibbażata f'Alicante, Spanja, saru telefonati lil pensjonanti mingħajr esperjenza li bdew iħajruhom ipoġġu flushom fil-fond li tiegħu Fenek u direttur. Dan wassal biex saħansitra Falcon Funds intefet il-barra mill-Iżvezja u skont l-aħħar tarif li ħareġ fl-Iżvezja, issa anke l-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji qed titlob lil Falcon Funds li jirreġistrata f'pajjiżna tħallas dak mitlub minnha. Iżda hawn instab li jista' jkun hemm miljuni neqsin, xi ħaġa li żżid is-suspetti ta' frodi. F'dan il-każ qed toħroġ ukoll ir-responsabbiltà li jġorru d-diretturi u għalhekk li Tonio Fenek saħansitra jista' jispiċċa fil-mira tal-investigazzjoni kriminali. Fost oħrajn f'korrispondenza li għaddiet dan l-aħħar intqal li l-Awtorità Żvediża għall-Pensjonijiet se tagħmel minn kollox biex takkwista lura flus il-pensjonanti. Issa huwa fidejn l-awtoritajiet ġudizzjarji kemm fl-Iżvezja u dawk internazzjonali li jinvestigaw biex jindagaw aħjar il-każ u jiskopru min hemm involut. Għaldaqstant huwa importanti li d-direttur tal-Falcon Funds ikunu investigati kif ukoll nies oħra li setgħu kienu involuti.